Kull ma jmur is-suċċess li Malta kisbet fil-qasam tar-reġistrazzjoni tal-vapuri qiegħed jiġi imitat fis-settur tar-reġistru tal-avjazzjoni li twaqqaf aktar minn 50 sena ilu. Fil-fatt, sal-aħħar tas-sena l-oħra pajjiżna laħaq il-mira u r-reġistru tal-avjazzjoni Malti qabeż l-erba ajruplan. Dan ħabbru l-Ministru għat-Trasport Ian Borg f'konferenza tal-aħbarijiet li matula spjega li sa nofs Jannar 411 l-ajruplan ta' sidien u kumpaniji tal-ajru kienu qegħdin itajru l-bandiera Maltija bil-marka 9H. Il-Ministru Borg fakkar kif sal-2012 pajjiżna kellu biss 127 ajruplan irreġistrat fir-reġistru tiegħu hekk kif il-ħidma ta' Transport Malta kienet iffukata l-aktar fuq il-qasam marittimu li wkoll kompla jirreġistra titjib minħabba reputazzjoni tajba li jgawdi. Hawnhekk spjega li dan iż-żmien issa għadda u l-Gvern qed jagħmel ħiltu kollha biex jinfett dan il-qasam li joffri aktar xogħol ta' valur għoli u li jħallas tajjeb. Dak però jfisser ukoll illi l-awtorità, il-Gvern Malti, il-poplu Malti qed idaħħal il-flus minn tali reġistrazzjonijiet u anke attività kummerċjali li huma jkunu qed jagħmlu Malta u jfisser li qed jinħolqu jobs ta' kwalità jiena nittama li jkompli jkun hemm Maltin illi jidħlu għal din il-karriera sabiex jaħtfu dawn il-jobs tajbin li qed jinħolqu. Il-Ministru Borg kompla jispjega li l-mira tiegħu għal din is-sena hija li dan ir-reġistru jilħaq l-460 ajruplan. Fost l-ajruplan irreġistrati f'Malta hemm ajruplan tal-kumpanija Galister li taħdem fil-qrib mal-akbar grupp turistiku fid-dinja TUI. Ir-rappreżentant tagħha Ignacio Pascal qal li jinsab kuntent ħafna li rreġistra l-ajruplan tal-għamla Airbus f'pajjiżna. U għasostna li s-servizz li ngħata minn Transport Malta kien professjonali ħafna u qal li qed iħares il-quddiem biex fil-futur jirreġistra aktar ajruplani fir-reġistru Malti. Fit-tmiem il-konferenza l-Kaptan Charles Paċ li huwa l-kap ta' taqsima tal-avjazzjoni ċivili fi ħdan Transport Malta preżenta ċ-ċertifikat ta' reġistrazzjoni lil Pascal hekk kif l-ajruplan tal-kumpanija tiegħu huwa l-erba wieħed li ġie rreġistrat f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.